Id-deċiżjoni tal-Gvern li jintużaw ajruplani tal-kirjet wassal biex ammont kbir ta' passiġġieri li jażlu li jużaw l-Air Malta qed jispiċċaw jesperjenzaw dewmien esaġerat fit-titjiriet dan minħabba ħsarat kontinwi li qed ikollhom dawn l-ajruplani. Każ ieħor fejn titjira damet ma telqet seħħ il-ħadd bil-lejl fejn il-passiġġieri kellhom jistennew 14-il siegħa biex setgħu jaqbdu t-titjira lejn Malta. Saħaq dan fi stqarrija l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet tal-Partit u kelliem dwar it-turiżmu Robert Arrigo u saħaq li fil-waqt li żieda fit-titjiriet u s-servizzi li jingħataw mill-Linja Nazzjonali tal-Ajru waslu għal ħtieġa ta' aktar ajruplani. Il-Gvern kellu responsabilità li jara li dawn ikunu ta' kwalità u li jilħqu l-ħtiġijiet tan-nies. Dan biex ma titnaqqax ir-reputazzjoni tajba li għandha l-Air Malta. Il-ħsarat fl-ajruplani tal-kiri u d-dewmien fit-titjiriet qed iwasslu biex sfortunatament issir ħsara lir-reputazzjoni tal-Air Malta, żieda fl-ispejjeż u tnaqqis fis-sodisfazzjon tal-klijent. Dan hekk kif ċertu każijiet passiġġieri tħallew jistennew 14-il siegħa minħabba ħsarat fl-ajruplan. Hekk kif qed nersqu lejn l-istaġun tas-sajf il-Partit Nazzjonalista jħeġġeġ lill-Gvern biex jieħu l-aħjar deċiżjonijiet għall-Air Malta u jindirizza bl-aħjar mod il-ħtiġijiet tagħha biex il-passiġġieri jibqgħu jinqdew bl-aħjar mod. In-nies jixirqilhom l-aħjar u każijiet oħra ta' ħsarat fl-ajruplani li qed jinkrew mhumiex aċċettabbli, temm jgħid Robert Arrigo.